Il-mulej għam tassew, alleluja, tassew għam, alleluja. Inselmilkom u nistedinkom għal 175 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Snin ilu kont iltqajt ma' wieħed illi kien iħobb ħafna jistudja l-arti fiċ-ċimiterji. Jekk inġibu quddiem għajnejna il-ġmiel taċ-ċimiterji tagħna, anzi, il-ġmiel tal-arti sagra illi nsibu fuq il-loqbra. Statwi tal-ġebel, tal-irħam, diżinji sbieħ, verament nistgħu ngħidu speċjalment meta nżuru l-oqbra tal-eżiż tagħna f'Novembru li nistgħu nitpaxxew bi-ġmiel ta' arti sagra li tidher fuq l-oqbra. Sfortunatament huma oqbra, iżommu fihom dak li jifdal mill-eżiż tagħna. Kważi kważi jekk nitkellmu ta' bnedmin li aħna iżommu fihom il-ftit fdalijiet tal-eżiż tagħna illi qed jistennew il-qawma mill-imwiet. Illum f'dan il-ħadd tal-għid ma nġibux quddiem għajnejna qabar sabiħ, qabar imdawwar b'arti sagra, imma l-qabar vojt ta' Sidna Ġesu Kristu, illi b'differenza mill-oqbra kollha tad-dinja ma jaħżinx fih il-fdalijiet tal-mulej tagħna, għax hu qam tassew minn bejn l-imwiet. Mhux ta' bxejn li l-Vanġeli tal-għid li jixxandrunna f'dan il-ħadd tant glorjuż u li jimlina bit-tama għal ħajja ġdida, kollhom maċċentrati fuq il-qabar vojt ta' Sidna Ġesu Kristu. In-nisa li jimxu lejn il-qabar imma jsibuh vojt, Marija minn Magdala li kellha xewqa kbira illi tidlek il-ġisem ta' Ġesu imma ssib il-qabar vojt, Pietru u Ġwanni illi jiġru lejn dak il-qabar imma jsibuh vojt bil-fdalijiet tal-faxex illi bihom kienu geżbru il-ġisem ta' Ġesu, iż-żewġ dixxipli ta' Emmaus illi mingħajr tama ta' xejn jistqarru lil dak il-barrani li kellu jirrivela lilu nnifsu li kien Ġesu illi l-qabar sabuh vojt, il-ġisem tal-imgħallem ma kienx hemm. U din issir propju l-aħbar it-tajba. Il-qabar huwa vojt għax Ġesu qam minn bejn l-imwiet. Rebaħ fuq id-batija tiegħu, rebaħ fuq is-seta tal-mewt fuqu u fuq il-bnedmin kollha biex lilna jagħtina ħajja ġdida. Ejjew nġibu quddiem għajnejna s-sempliċità tal-qabar vojt ta' Kristu. Minnu ħareġ rebbieħ biex lilna jgħaddilna ir-rebħa għax il-mulej qam tassew, alleluja, verament qam minn bejn l-imwiet, alleluja. Nawguralkom il-għid it-tajjeb u nselmilkom u l-mulej jagħtikom is-slim tiegħu.